fl aħħar seduta għal din s-sena, il-Parlament sellem u ringrazzja l l tal-Kamra tal-Deputati Raymond Cicluna li se jkun għetjir tira għara 45 sena fil-serviz. Ray Cicluna kien ilu jahdem fil-Parlament Malti sa mill-1978 u serva bħala skrifan tal-Kamra bej l-2012 u l-2023. fl aħħar ta' seduta ta' Tnejn, nejn il-Deputat prim-ministru u l-Leader of the House Chris Fern ressa din il-mozzjoni. Proponi li din il-Kamra turi l-apprezzament tagħha għal-mod kif ed admiru b-mod eżemplari l-iskrivan tal-kamra s-surrej ċikluna. F'din il-mozzjoni il-gvern t-kellem is koll parlamentari u web ndl Kull darba li forsi kienaw xinu staqbil, taqbil dejjem u mandiġ dubju li jagħmel ekku koll ma l-web tal-oppozizjoni dejjem ġibidni fin-naħal jahna nsibuwa in tal-magna tal-kafe u dejjem prova. Dejjem issa ma'x dejjem prova e jipperswadini biex kem jistajkun jkun dejjem ikun bil f'din il-Kamra u dejjem fakkarni li aktar minn 90 filmija tal leġijiet dejjem jaddu e minnajr, minnajr komplikazzjonijiet. Tkellem ukoll l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia li ringrazzja lill-Xikluna tax xol impekkabbli li jagħmel u li kien ta' eżempju ħaj ta' kif isiru l-affarijiet fid-demokrazija. Dejjem sibtu bniedem preċiż, bniedem ta' kuxjenza kbira, serju, dedikat f'xogħlu u fuq kollox ikta ħaġa importanti, kemm kemm il-Speaker jena u kemm dejjem sibtu Clark of the House tax laħaq Speaker fl-2011, jekk l 12, jena Sir Speaker fl-2013, Dejem kien korra ġus il-li dak kollu li ma kienx jaqbel mi għaj, jajdu u U dikija il-persuna serja ta' xoħla. fl aħħar tkellem xikluna il-nifsu li għadda, dawn il kemtej Nishtiq nir-ingrazzjakom, pero nishtiq liktar nir-ingrazzja l-familja tiegħi. għaj. Għatmorejta prezzament, nħabbassijat, s twal u għal mal-għamel. Grazie t-togħat.